L-ikbar akkwista lija kien il-fatt li jiena meta dħalt sibt 4000 membru u meta ħriġt ħallejt warajja il-fuq minn 8000. Ġifieri dik hija forsi l-ikbar sodisfazzjon. Jitkellem John Bencini dwar is-sodisfazzjonijiet li ġabu magħhom il-15-il sena minn kemm kien ilu President tal-MUT. Isemmi żewġ ftehim kollettivi importanti fl-istorja tal-MUT li ġew firmati fl-2007 u fl-2010 u li ġabu magħhom ħafna opportunitajiet għall-għalliema. John Bencini jitkellem dwar it-tibdiliet li qed isiru fil-qasam tal-edukazzjoni. Jgħid li l-għalliema jinsabu inkwetati għaliex saru tibdiliet f'daqqa. Donnu sa nneħħu mill-għalliema dik l-għażla ta' management fil-klassi isu ngħidulu x'għandu jagħmel il-ħin kollu tajjeb. U anki meta wieħed jara li l-kurrikulum minimu nazzjonali flok ġie qabel is-syllabus ġie wara, dik għal-union kienet għada ta' preokkupazzjoni kbira. Minkejja li spiċċa mill-kariga ta' President, il-kontribut ta' John Bencini fl-MUT se jibqa' bħala konsulent. Min issa l-qudiem, John Bencini se jkun qiegħed jiffoka aktar fuq il-ħidma li qiegħed jagħmel fil-Forum Unions Maltin, l-aktar fi kwistjonijiet li hemm bħalissa fosthom bħall-Malta.